L-investigazzjonijiet intensivi tal-Pulizija dwar il-qtil ta' Osama Saleh li seħħ f'Paċifil waslu biex ġimgħa wara ġew identifikati iż-żewġ allegati aggressuri. Dawn huma żewġ żgħażagħ Rumeni li ilhom minn dakinhar tal-aggressjoni imfittxin mill-Pulizija. Waqt li wieħed minnhom ġie arrestat f'Malta, l-ieħor safa arrestat fir-Rumanija wara li nħareġ mandat ta' arrest Ewropew. L-iżblokk fil-każ ta' dan it-tielet qtil għal din is-sena seħħ is-sitt filgħodu. Il-Pulizija rnexxiela tarresta lil wieħed minnhom illi għandu 26 sena. Wara li dan ġie mitkellem fit-tul mill-Pulizija fejn ċaħat li kien hu li ta' daqqa fatali lil Osama, jirriżulta li dan allegatament ammetta fejn jinsab sieħbu illi għandu 27 sena. Il-Pulizija kellha indikazzjoni ta' min hu kif għandu ħutu jgħixu Malta. Mill-investigazzjonijiet li saru irriżulta li wara li allegatament ħalla għal mewt lil Osama, is-Sudanis ta' 26 sena, huwa mar l-isptar Mater Dei għall-kura kif ġara b'xi ġrieħi waqt l-aggressjoni. Wara li ngħata l-kura huwa baqa' sejjer dritt l-ajruport u għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu ħalla Malta lejn ir-Rumanija. Wara li l-Pulizija stabbilit dan intalbet l-assistenza tal-Pulizija Rumena fejn tard is-sitt filgħaxija kien arrestat. Minnu fih inħareġ mandat ta' arrest Ewropew u qed isiru l-proċeduri neċessarji sabiex iż-żagħżugħ jinġib Malta għal aktar investigazzjonijiet.